Wara sensiela ta' attivitajiet lejn l-aħħar tal-isfida, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u l-mara tiegħu Niki Vella De Fremo iltaqgħu maż-żgħażagħ fejn semgħu u flimkien iddiskutew 10 proposti. Dawn l-idejat ma jolqtux biss liż-żgħażagħ iżda anke li tmexxija tal-pajjiż. L-ewwel proposta kienet dwar it-tibdil fis-sistema tal-edukazzjoni fejn tinbena fuq it-talenti tal-istudenti. L-ewwel waħda kienet Civic Studies bħala bażi għal vot 16. Naħseb dik hija punt importanti. Biex intom tkunu tafu x'inhu ma issues. Foundations of Democracy. Ħansaqsi xi ħaġa fuq di. Fis-summit 2 days ago kont qed nitkellem mal-top person tal-partit rispettiv tagħna fl-IPP tal-Finlandja u daw għadhom kif fis-sistema edukattiva tagħhom they abolished, neħew, all subjects. M'hemmx subjects. So, il-mod kif qed jagħmlu l-edukazzjoni hija li t-tfal jaraw, jgħidulhom affarijiet ġenerali, jiġifieri m'hemmx maths, English, French, Italian, affarijiet. They're just trying to open their minds. Sar appell biex is-sistema edukattiva tinvolvi aktar suġġetti ekstrakurrikulari, primarjament l-isport. Iż-żgħażagħ qalu wkoll li hemm bżonn li l-politiċi jkunu eqreb tagħhom, però mhux f'element partiġjan. Number 2. Demokrazija. Number 2 kuntatt dirett di ħriġna biha mid-diskussjoni mal-MZPN bejn il-politiċi u l-istudenti li konna politiċi pereżempju li jiġu jkellmuna l-istudenti fl-iskel mhux però jirrappreżentaw lill-partit. Għal din il-proposta semma fost l-oħrajn kif l-Speaker jista' jispjega l-irwol tiegħu fil-Parlament u kien hawnhekk li l-kap tal-Partit Nazzjonalista wieħed li hu lest li jitkellem personalment mal-Speaker dwar din il-proposta. Fuq l-istess tema huma tennew li żgħażagħ ma tantx għandhom post fejn ikunu jistgħu isemmaw leħinhom. Matul din l-istess laqgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista risponda telefonata minn telespettatur li ta' donazzjoni fejn talbu jażel suġġett sabiex ikunu jistgħu jiddiskutuh iż-żgħażagħ fejn id-diskussjoni waqgħet fuq il-legalizzazzjoni tal-kannabis. Dwar dan kien hemm opinjonijiet differenti. Fi proposti oħra saret enfasi fuq it-trasparenza u l-kontabilità li jingħata aktar għarfien dwar mart mentali, aktar protezzjoni għall-ambjent u kif ukoll mezzi ġodda dwar studji biex intejbu l-arja. Tqajmet proposta wkoll dwar min mhux qiegħed ilaħħaq mal-ispejjeż tal-ħajja. Kien hemm idea oħra li għalija l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija talab li żgħażagħ jaħdmu aktar fuqha. Ninvestu f'postijiet alternattivi għad-divertiment taż-żgħażagħ mhux biss Paċeville. Qed nibdew billi Paċeville Bħala post ieħor. Aha, xaġa kompletament ġdida. X'tip ta' post? Mhux jkun ikollu ħafna alkohol kif inhu Paċeville, ġifieri naħseb jiena iż-żgħażagħ m'hemmx għalfejn ikollhom bżonn ma jkunu jżjed secure speċjali. Baqalna ħina, intom? Fuq di, tan-najn, aħdmu li ftit oħra fuqha. Fl-aħħar tad-diskussjoni l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija wieħed li żgħażagħ li hu se jibda jaħdem fuq dawn l-idejat mal-ewwel. Jien dawk l-10 ħanħodhom. Ħantellaħħom fl-istrutturi tal-partit ħaniddiskutu li minnhom ħanagħtu priorità, weda tiegħi I will take it there myself, and from those the ones that we choose as being priority ħud minnhom diġà tintellawhom, we will start talking about them publicly in our media and in Parliament. Ħanestendilkom stedina l-ewwel programm li niddedikaw għal din it-tip ta' diskussjoni nistedinkom tkunu preżenti minn minnkom irid ukoll. Jien ħanarġa' niġi lejlek tard fuq lejt, give me some more ideas.